Biex ħagarax fil-Belt Valletta skapitu ta' ħaddieħor il-kanvażer tal-Ministru Ostingat, Ernest Tonna qal li għandu problema ta' mobilità jiġifieri jsiba diffiċli biex jimxi. Il-Ministru Jason Azzoppardi konferma li din kienet ir-raġuni li ġiet ippreżentata minn Ernest Tonna għalkemm skont huwa l-vera raġuni kienet irrelevanti. X'qal ma nasibx li kien hemm kelma ta' diżabilità lanqas. Kien hemm niftakar tajjeb kelma ta' mobilità. Jista' ximxi mobilità. Mobilità kif niftakar. Però irrilevanti. Huwa mobbli qed naqblu li huwa mobbli Ernest Tonna. Irrilevanti. Nerġa' ngħidlek, għad ċirkostanzi tal-każ biex jingħata b'encroachment garax, mhux residenza di, garax ġewwa Melita Street. Mistoqsi jħossu skomdu b'dan il-każ Azzoppardi u wieġeb hekk. Pero jina nerġa' ngħidlek għall-domanda tiegħek għax inti bdejt li fil-bidu tħossok komdu, iva, għax hija skont il-liġi, skont il-prassi. Jason Azzoppardi qal illi huwa l-ismijiet ma jagħmlux bih. L-ismijiet ma jagħmlux bija. Il-Ministru Azzoppardi saħaq li m'għandux għalfejn jistħi dwar dan il-każ għaliex skont huwa b'dak li jagħmel Ernest Tonna ma tellef lil ħadd. X'se tellef? Ma tellef il-ħadd. Mawa News Jason Azzoppardi qal li dak li sar kien skont il-kuxjenza u skont il-liġi. Allora dak li sar għad-domanda tiegħek mhux biss skont il-kuxjenza, skont il-liġi wkoll. It-titlu li nata Tonna huwa wieħed bi pjaċiru l-garaxxi li nata fiċ-ċentru tal-Belt Valletta huwa ftit biss il-bot mir-residenza tiegħu. La abbuż kien kollox skont il-liġi u skont il-prassi. Min hu Ernest Tonna li biex ħagarax fil-Belt Valletta qal li qed isiba diffiċli biex jimxi. Tonna mhux biss huwa l-kanvażer ewlieni Ostingat, iżda jitħallas minn 3 impjiegi differenti. B'salarju li jvarja bejn 39,000 euro l ftit aktar minn 66,000 euro fis-sena, flimkien ma' performance bonus ta' 15%, Tonna waħed mill-uffiċjali ta' Transport Malta b'salarju għoli ħafna. Għalkemm meta mistoqsi fil-Parlament sabiex jippubblika l-kuntratti li għandu l-kanvażer tiegħu f'din l-awtorità, Ostingat ma rridx jagħmel hekk. Tonna jokkupa wkoll il-kariga ta' Chief Security Officer fil-Freeport u fl-aħħar 13-il sena kienu koll authorized officer ma' tribunal lokali ta' lokalitajiet li incidentalment il-koll jaqgħu fid-distrett Ostingat. Ta' dan is-servizz Tonna jieħu mal-1,000 euro fix-xahar. Dwar l-impjeg tiegħu fil-Freeport ħadd ma jaf kemm jitħallas. Fis-sajf tas-sena l-oħra Tonna mexxa grupp ta' persuni fosthom nies b'rekord kriminali biex jieħdu ħsieb is-sigurtà tad-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Le, bħalek votajt l-aħħar tkunx arroganti, le Tonio. Le Tonio. Le Tonio. Aħna bħalek votajna l-aħħar elezzjoni. Tkunux arroganti u passażi,